L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu u Barnaba reġgħu lura lejn Listra, Ikonju u Antjokja. Jagħmlu l-qalb lid-dixxipli u jħeġġuhom biex jibqgħu fil-fidi għaliex kif kienu jgħidulhom jeħtieġilna nbagħtu ħafna biex neħtlu fis-saltna ta' Alla. Għamlulhom ukoll presbiteri f'kull knisja u bit-talb u s-sawm ħallewhom f'idejn il-mulej li fih kienu emnu. Imbagħad għaddew minn Pisidja u ġew fil-Pamfilja. Wara li xandru il-kelma f'Perġe, niżlu Attalija. Minn hemm marru bil-baħar lejn Antjokja, imnejn kienu batuhom u rrikmandawhom f'idejn il-grazzja ta' Alla għax-xogħol li temmew. Meta waslu, laqqgħu il-membri ta' Knisja u għadu jarfuhom b'dak kollu li Alla għamel magħhom u wrewhom kif fetaħ il-bieb tal-fidi għall-pagani. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Imbierek ismek għal dejjem mulej. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Imbierek ismek għal dejjem mulej. Kull ma għamilt irrodlok ħajr mulej. Iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-seb tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Imbierek ismek għal dejjem mulej. Jarfu lill-bnedmin il-qawwa tiegħek u s-sebħ u l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek jissaltna għaż-żminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Imbierek ismek għal dejjem mulej. It-tieni qari. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena, Ġwanni, rajt sema ġdid u art ġdida, għax is-sema ta' qabel u l-art ta' qabel ebu u ma kienx hemm iżjed baħar. U l-belt il-qaddisa, Ġerusalem il-ġdida, rajta nieżla mis-sema mingħand Alla, imħejjija bħal arusa imżejna għall-arus tagħha. U smajt leħen qawwi ġej mit-tron jgħid: din l-amara ta' Alla mal-bnedmin. U jammar magħhom, u huma jkunu l-poplu tiegħu, u Alla nnifsu ikun magħhom, Alla tagħhom. U jixxuttalhom kull dema minn għajnejhom. Ma jkunx hemm iżjed mewt, anqas biki jew għajjat, jew tbatija ma jkun hemm iżjed, għax qabu l-ħwejjeġ ta' qabel. Imbagħad dak li hu bil-qiegħda fuq it-tron qal: ara, se nġedded kollox. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kif ħareġ Ġuda miċ-ċenaklu, Ġesu qal: bin il-bniedem huwa glorifikat issa, u permezz tiegħu huwa glorifikat Alla. Jekk Alla huwa glorifikat permezz ta' bin il-bniedem, Alla wkoll permezz tiegħu nnifsu qed jigglorifika lilu u dalwaqt jigglorifikah. Uliedi, ftit ieħor se ndum magħkom, nagħtikom kmandament ġdid li tħobbu lil xulxin. Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Min dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi, jiġifieri jekk ikollkom l-imħabba bejnietkom. Il-kelma tal-mulej.